Wara li x-xahar ta' Marzu ra l-għeluq tal-kampanja elettorali, il-Partit Laburista jinsab ħejji aktar attivitajiet din id-darba biex jiċċelebra il-festa ta' Jum il-Ħaddiem fl-ewwel ta' Mejju. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard spjegat kif l-attivitajiet ser jingħataw bidu fid-29 ta' April bil-ftuħ tal-plenarja tal-Konferenza Ġenerali. Liema plenarja ser tikkonferma il-ħatriet tal-Prim Ministru u taż-żewġ deputati mexxejja, ġifieri deputat Prim Ministru, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, kif ukoll id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit. Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li għandha ssir skont l-istatut ser tkun qed tressaq din il-konferma quddiem id-delegati. Il-qofor se jintlaħaq fl-ewwel ta' Mejju bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività ta' ċelebrazzjoni ta' Jum il-Ħaddiem li ser tittella fi Pjazza Kastilja il-Belt. Dr. Ramona Attard qarret ukoll kif l-istess ġurnata l-Partit Laburista ser ikun qed itella maratona ġbir ta' fondi. Matul il-ġurnata ser jittellaw bosta attivitajiet bis-sem tad-deputati Laburisti. Il-pubbliku qiegħed ikun imħeġġeġ biex mhux biss jagħmel id-donazzjoni tiegħu permezz tat-telefon, iżda jmur fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jiltaqa' ma' dawk preżenti fosthom il-familja Abela u l-amministrazzjoni tal-partit. Il-President tal-Partit Laburista temmet tappella għal kontribut tal-pubbliku li ra l-kampanja professjonali li tella l-Partit Laburista u li rikjediet riżorsi finanzjarji. U għal darb'oħra qed imur quddiem in-nies il-Partit Laburista biex kulħadd jagħti mill-ftit li jista' sabiex inkomplu nikkontribwixxu u nwasslu l-messaġġ tagħna għaż-żminijiet importanti li ġej.